B-Start hija skema ġdida li permezz tagħha se tkun qed tingħata għajnuna finanzjarja lill-intrapriżi żgħar. F'din l-iskema li għandha budget ta' €9,000,000 jistgħu jieħdu sehem dawk l-intrapriżi li għandhom inqas minn 50 impjegat u li t-turnover tagħhom ma jaqbilx l-€10,000,000. Biex kumpanija tkun meqjusa bħala startup għal din l-iskema ma trix tkun ilha topera iktar minn 5 snin. Johan Caruana, uffiċjal tal-Malta Enterprise, qal li B-Start tindirizza numru ta' setturi. Biex tkun eligibbli tkun f'wieħed mis-setturi tal-manifattura, farmaceutika, bioteknoloġija, life sciences, hemm numru ta' setturi oħrajn, wieħed tajjeb li iżomm kuntatt mal-Business First biex inkunu nistgħu nigwidawhom aħjar. Waqt it-tnedija tal-iskema kien spjegat li jekk kif l-applikazzjoni tkun approvata, l-intrapriża tingħata €10,000 mill-ewwel. Biex imbagħad fuq perjodu ta' 12-il xahar, l-intrapriża tirċievi €600 kull xahar għal kull impjegat. Il-massimu li kull intrapriża tista' tirċievi huwa ta' €25,000. Business First, l-entità fih dan il-Malta Enterprise li se tkun qed tilqa' l-applikazzjonijiet se tkun qed tħares lejn 3 aspetti partikolari. Aħna fl-applikazzjoni l-iktar li qed infittxu biex ngħinu l-intrapriża hija kemm it-tip ta' innovazzjoni li jkun hemm, kemm l-intrapriża ħad tkun viabilment kummerċjali, it-teknoloġija li ħad tkun qed tintuża. Il-Ministru Chris Cardona spjega kif l-startups għandhom ir-rwol kruċjali fil-ħolqien tal-impjieg u għalhekk huwa importanti li jsibu l-għajnuna. Qal ukoll ir-ristrutturar fil-Business First wassal għal iżjed għajnuna lin-negozji permezz ta' qabża ta' kwalità.